Esperti lokali u internazzjonali jisħu l-possibilità li l-Ebola tersaq lejn Malta hija żgħira ħafna. Għal dan is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fearn. Madankollu s-Segretarju Parlamentari spjega kif il-Ministeru xorta waħda qiegħed jimxi mal-linji gwida ta' prekawzjon ta' istituzzjonijiet tas-saħħa internazzjonali, fosthom dawk ta' Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa. It-ħejjiet qed isiru fuq żewġ livelli differenti, dawk preventivi f'każ suspettuż Ebola u dawk protettivi għal kumplament tas-soċjetà. Bħalissa fl-Isptar Mater Dei qed jiżdiedu l-faċilitajiet li diġà jeżistu biex f'każ ta' Ebola il-pazjent jingħata l-aħjar trattament mingħajr ma tkun ipperikolata il-ħajja tal-istaff mediku jew ta' pazjenti oħra. Sa issa l-Ministeru kien marraf b'każ wieħed ta' persuna li rritornat Malta minn vjaġġ f'Sierra Leone, pajjiż fejn l-Ebola infirxet sew. Bħalissa din il-persuna tinsab taħt osservazzjoni kontinwa sakemm jiskadi iż-żmien ta' inkubazzjoni. Hemm bejn jumejn u 21 ġurnata l fihom persuna li kienet friskju li tittieħed mill-marda jistgħu joħorġula s-sintomi tal-Ebola. Kontra l-impressjoni ta' ħafna, l-Ebola ma tittieħedx permezz ta' sempliċi kuntatt. Spjegatilna dwar dan it-tabiba Charmaine Gauci mid-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa. Dan huwa virus li jiġi trasmess minn persuna l-oħra billi inti jkollok persuna li huwa infettat, jiġifieri li huwa marit b'dawn is-sintomi u inti jkollok persuna li jkollu kuntatt mal-fluidi tal-ġisem ta' dan il-persuna li qed jesprimi s-sintomi ta' din il-marda. L-Ebola huwa virus li attakka l-organi tal-ġisem, mod speċjali l-fwitu l-kliwi, u jista' jiġi identifikat permezz ta' test tad-demm wara li persuna joħorġula s-sintomi. Mid-Diċembru li għadda l-hawn kienu rrappurtati 1711 il-każ Ebola fil-Ginea, Sierra Leone, il-Liberja u n-Niġerja. Minnhom 932 pazjent tilfu ħajjithom. Fl-Ewropa ma kien hawn l-ebda każ fejn persuna trasmettit l-Ebola, dan minħabba l-livell ta' iġene u prekawzjon li qed jieħdu l-isptarijiet Ewropej.